Il-Partit Nazzjonalista se jgħin u jagħmel dak kollu li huwa meħtieġ ħalli jippromuovi anki qafas leġislattiv li jista' jgħin u jimbotta biex is-settur marittimu f'Malta jingħata aktar għajnuna. Dan huwa x-xogħol li anke mill-Oppożizzjoni lesti li nibdew nagħmlu f'taħdiet diskussjonijiet imma anke nipproponu qafas leġislattiv li jista' jgħin jimbotta jixpruna li dawn l-inizjattivi ikunu qed jingħataw l-għajnuna mhux il-ġenb, ikunu qed joffru u jiftħu iktar bibien iż-żgħażagħ tagħna kif ukoll illi nattiraw mhux biss żieda fil-popolazzjoni permezz ta' politika li forsi ma trendix fit-tul, imma li konna l-abbiltà li nesportaw ukoll knowledge-based industries bħal huma daw. Tul iż-żjara li għamel Adrian Delija fil-binja edukattiva ta' Maritime MT f'Birzebbuġa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista seta' jara l-investiment li wettqet din l-istituzzjoni privata f'dan is-settur. L-inizjattiva illi ħadu dawn il-pilots illi jaqdu kooperattiva ftit snin ilu illi issa qegħdin ġewwa dan l-investiment trement illi huma qed jemmnu fl-abbiltajiet f'dak illi aħna qed insejħu il-kapital uman li jfisser l-abbilta tagħna r-riżorsa tagħna illi jkun it-talent Malti li jibqa' jiġi mgħallem edukat illi mbagħad f'dan il-każ fis-settur marittimu jikkrea ħafna opportunitajiet ta' impjiegi li jħallsu tajjeb ħafna imma huma rewarding ħafna avventuri għażagħ tagħna illi jkunu qed jitilqu fuq path fuq traġett letteralment illi jista' jiftħilhom ħafna u ħafna orizzonti sbieħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li rridu nirrikonoxxu l-investiment li sar u qal li l-Oppożizzjoni lesta toffri kull għajnuna biex il-qafas ta' dan is-settur jissaħħaħ. Waqt din iż-żjara Adrian Delija kien akkumpanjat mid-deputat Kristi De Bono u kif ukoll mid-deputat Tony Bezzina fejn fost l-oħrajn setgħu jaraw il-faċilitajiet kollha li hemm f'din l-iskola inkluż simulator professjonali li jgħin fl-ispeċjalizzazzjoni u t-taħriġ edukattiv fil-qasam marittimu.